Għal-kap tal-Oppożizzjoni donnu huwa biżżejjed li l-Isptar Mater Dei ma waqax. Fil-fatt dan huwa l-mod kif qiegħed iwieġeb meta mistoqsi dwar il-każ fejn instab l-istrutturi fil-binjiet ta' Mater Dei huma dgħajfa u hemm bżonn jitranġaw. Sa fejn naf jien f'dawn l-aħħar 6 xhur minn kemm ilu li qala l-isptar għadu ma waqax. Xi ħadd ieħor? Busuttil wieġeb hekk il-ġimgħa filgħodu, wara li meta s-sena li għaddiet feġġew għall-ewwel darba dawn il-problemi prova jirridikolhom. Smajna xi ħaġa oħra illi Alla jbierek il-kolonni ta' Mater Dei tmur u taqbad il-konkrit bidejk u jiġi fidejk. Kos kif baqa' wieqaf għal 20 sena sħaħ il-Mater Dei. Issa li l-kumpanija internazzjonali Erib lestiet it-testijiet tagħha u qalet li tant il-problemi huma mifruxa li hemm bżonn spiża ta' 35 miljun euro f'tiswijiet, Busuttil qal li qatt ma prova jirredikola l-każ. L-għonet jiena mhux talli ma provajx nirredikola. Il-kumpanija internazzjonali Erib mhux biss analizzat kampjuni tal-konkrit iżda għamlet assessjar dwar is-saħħa tal-isptar f'każ ta' xi terremot. Hawn ħareġ li l-mod kif sar il-bini ma jilħaqx il-kriterji meħtieġa. Quddiem dan kollu Busuttil reġa' indika li hu ma jemminx li hemm politiċi li għandhom responsabbiltà xi jġorru għal dak li ġara meta sar il-bini. U għandha tintrefa' responsabbiltà minn dawk il-kumpaniji li bnew l-isptar jekk jinstab li hemm difetti. Min-naħa l-oħra anke jekk il-bini ta' Mater Dei sar 20 sena ilu, skont Simon Busuttil huwa l-Ministru attwali li għandu r-responsabbiltà xjerfa'. U li jekk hemm problema, il-Ministru flok ifarfara fuq ħadd ieħor jerfa' r-responsabbiltà tagħha u jara x'ser jagħmel fuqha.